It-tlieta filgħaxija residenti Gżirjan inġabru flimkien għal dimostrazzjoni li ssejħet wara li l-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Jeremy Cardona spiċċa fil-mira ta' sewwieq li għal xi raġuni qafas il-gass sal fuqu. Il-Kunsill Lokali ddikjara li din id-dimostrazzjoni tixħed ukoll il-frustrazzjoni ta' residenti Gżirjani li ta' kuljum qed jaffaċċjaw sitwazzjoni ta' kostruzzjoni bla qiegħda li qiegħda ġib magħha storbju, tniġġis kif ukoll toroq magħluqa kontinwament. Tantu hekk li kawża ta' dan l-inċident, il-Kunsill Lokali tal-Gżira għala wkoll il-bibien tiegħu sa tlieta filgħaxija f'azzjoni diretta li affettwat lill-kuntratturi li jkollhom bżonn permessi mill-Kunsill Lokali. Għal din id-dimostrazzjoni attendew diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll is-sindki ġirien tal-Gżira, jiġifieri Guido Dalli bħala sindku ta' San Ġiljan, Noel Muscat ta' Swieqi u Anthony Kirkop ta' Taslima. Dan wara li aktar kmieni mal-ġurnata fi stqarrija konġunta huma appellaw għal prudenza u l-ordni fil-lokalitajiet tagħhom fir-rigward tax-xogħol estensiv ta' bini li qed isir f'kull parti ta' dawn il-lokalitajiet. Il-każ ta' aggressjoni fuq il-Kunsillier Jeremy Cardona ġab miegħu kundanna minn kull aspett tas-soċjetà. Fost l-istqarrijiet ta' kundanna kien hemm dawk tal-Partit Nazzjonalista, il-Kulleġġ Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista, l-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali, il-Kunsill Lokali tal-Gżira u l-Malta Developers Association li wissiet li lesta tieħu l-passi dixxiplinari neċessarji. Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Gżira tennew ukoll li l-ebda intimidazzjoni mi se twaqqafhom fl-impenn sħiħ tagħhom lejn ir-residenti.